Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. 14th Productions jippreżentaw Idejja Maħsula, tram ta' 30 minuta dwar il-passjoni ta' Kristu li se jsir f'xelter tal-gwerra. Fraħal tradizzjonali qatt ma jinbidel xejn, inkluż ir-reċta tal-ġimgħa l-kbira. Dan sakemm titfaċċa attriċi ta' 17-il sena u tbiddel kollox. Taraħ Wiċċalla huwa dram ta' Carlos Farrugia u Joseph Gallia. Diversi artisti esploraw l-iżvilupp tal-linja fil-wirja In Search of Line, imtella mill-Fondazzjoni Patrimonju Malta fil-Victor Passmore Gallery. Emerging Dimensions iwirja ta' pitturi astratti żejt fuq it-tila ta' Louis Zammit li qed tittella fil-finixa u tesplora il-vjaġġ tal-artist biex jiskopri lilu nnifsu.